Fl-aħħar ġimgħat diversi lokalitajiet madwar Malta raw żieda ta' serq mid-djar. Wara l-mewġa ta' serq f'Birżebbuġa, ir-Rabat, l-Imsida, il-Gżira u ta' Sliema, issa jmiss il-Marsa Xlokk. Residenti tal-lokalità li tkellmu ma' Net News urew tħassib serju hekk kif jidher li ħallelin qed iħufu f'din iż-żona u jimmarkaw residenzi li jidrilhom li jistgħu jidħlu fihom. Ħafna xlukkajri jinsabu mħassbin ferm b'din is-sitwazzjoni u qed iħossuhom mitluqa għal rieħhom. Sorsi li tkellmu ma' Net News qalu li dawn il-ħallelin huma organizzati ferm, tant li meta jidħlu fi blokkok jidħlu fatt ta' appartamenti u mhux f'appartament wieħed biss. Ir-residenti ta' Marsa Xlokk, u speċjalment dawk anzjani jew li jgħixu weħidhom, jinsabu mħassba u mbeżza bil-mod kif qed teskala s-sitwazzjoni fil-lokalità tagħhom. Aktar kmieni din il-ġimgħa f'ta' Sliema, ħallelin daħlu fi blokka fi triq Windsor u serqu minat ta' appartamenti fl-istess blokka. Intant fil-ġimgħat li għaddew, residenti tar-Rabat u n-Nigret ukoll kienu fil-mira tal-ħallelin fejn saħansitra residenta fl-Inħawi sabet ma' wiċċa żewġ persuni lebsin maskra tal-karneval jippruvaw jidħlu f'dara. Il-ħallelin involuti f'din il-mewġa ta' serq jidher li għandhom fil-mira tagħhom djar residenzjali li huma abitati u għalhekk li residenti ta' diversi lokalitajiet qed jgħixu bl-inkwiet u l-biża' li jisfaw huma il-mira li jmiss. Intant is-sibt filgħodu raġel ta' 40 sena resident iż-Żejtun tressaq il-qorti akkużat li ftit xhur wara li ħareġ mill-ħabs wettaq qatt ta' serqiet fosthom minn ħwienet u minn fuq nies li kienu mexjin u kien akkużat li juża l-vjolenza meta wettaq is-serqiet.